Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin offru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal grazzja maqluwa bl-interċessjoni ta' Dum Mikiel Attart. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqa mal-Mulej Ġesu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu is-seta' tiegħek qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, bħalma kien permezz tal-bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt, u hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dinbu. Għax jekk permezz ta' ħtija waħda mietet il-kotra, aktar u aktar issa l-grazzja t'Alla u bid-don moti bil-grazzja tal-bniedem wieħed li hu Ġesu Kristu xterdu bil-bosta fuq il-kotra. Għax jekk minħabba fil-ħtija ta' wieħed waħdu saltnet il-mewt, permezz ta' dak il-wieħed, aktar u aktar dawk li rċivew il-kotra tal-grazzja bid-don tal-ġustizzja għad isaltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li hu Ġesu Kristu. Mela, kif bil-ħtija ta' wieħed waħdu waslet il-kundanna fuq il-bnedmin kollha, hekk ukoll bl-opra tal-ġustizzja ta' wieħed waslet il-bnedmin kollha il-ġustifikazzjoni tal-ħajja. Għax kif bid-diżubidjenza ta' bniedem wieħed il-ħafna saru mitinbin, hekk ukoll bl-ubidjenza ta' wieħed il-ħafna isiru ġusti. Fejn kotor id-dnub, kotor fuq il-kotrot il-grazzja. B'hekk kif id-dnub saltan permezz tal-mewt, hekk issa il-grazzja saltan permezz tal-ġustizzja għal ħajja ta' dejjem bis-saħħa ta' Ġesu Kristu Sidna. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien, hawn jien Mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sakrifiċċju u offerti, imma widnejja int ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi ta' ħruq u ta' tpattija, imbagħad jienet hawn jien ngħidu flimkien. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi ngħidu flimkien. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xoftejja ma żemmejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu, ngħidu flimkien. Jitennew u jifirħu bik dak kollha li jfittxuk. Dak kollha li jfittxuk jgħidu dejjem, kbir il-Mulej, dawk li jħobbuk is-salvazzjoni tiegħek, ngħidu flimkien. Numu bil-wifqa. Isru mela u bitolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tifqu quddiem bejn il-bniedem. Alleluja. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: żommu ġenbejkom imħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixowla. Kunu bħan nies jistennew lil sidhom lura mill-festa tat-tieġ biex malli jiġi u jħabbat jiftħulu minnu fieħ. Ħenjejn dawk il-qaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jisru. Tassew ngħidilkom li jew jitħażem iqiegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. U kieku kellu jiġi fil-ħin tat-tieni sara jew tat-tielet u jsibhom xorta waħda fuq dmirhom, ħenjin huma. Il-kelma tal-mulej. Ħenjin dawk il-qaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jisru. Xi tfisser il-kelma tisar? Tisar ifisser ma titgħażżinx, ma torqodx, anzi attent, ħerqan qed tistenna lill-persuna li tiġi għandek. Issa aħna qegħdin nistennew il-mulej. Il-ħajja tagħna hija stennija. U jeħtieġ li nisru, jeħtieġ li niftħu għajnejna, noqogħdu attenti biex jien nintebaħ bil-mulej fil-ħajja tiegħi. Sant Wistin kien iħobb jgħid nibża mill-mulej għaddej. Ġifieri nibża li l-mulej jgħaddi f'ħajti u jien ma nintebaħx bih. It-tieni punt li nixtieq naqsam huwa proprju dan, ħenjin dawk il-qaddejja. Il-qaddej huwa dak li joffri is-servizz tiegħu lil sidu. Jiena u int maħna xejn qegħdin hawn f'dan is-santwarju ta' Pino. Il-Madonna ta' Pino tgħallimna u tfakkarna kontinwament minn aħna. Aħna l-qaddejja. Hi stess lill-anġlu ma tgħidlux jiena Marija ta' Nażaret ħanagħmel dak li qed jgħidli l-mulej, imma tgħidlu jiena il-qaddejja. Marija kważi kważi tibdel isimha u tistqar li hija il-qaddejja tal-mulej. Anke hekk fil-bidu ta' din il-quddiesa ma nafx indibaħtux. Imma aħna lill-mulej tlabnieh jagħtina l-għajnuna u l-qawwa li neħtieġu biex aħna nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħu. Nitolbu ħafna affarijiet il-mulej. Imma nixtieq nistaqsi imma jien. Nitolbu l-mulej jenni nifhem x'irid minni fil-ħajja, x'iridni nagħmel. Kemm sabiħa dik id-domanda, ejjew nagħmluha kuljum. Ejjew nagħmluha kuljum dik it-talba li bija bdejna l-quddiesa dalgħodu. Mulej, enni nagħmel dak li inti trid minni. Għax iżjis, meta nagħmlu dak li jitlob minna l-mulej, isseħħ tassew dak li għadu kemm qalilna. Ħenjin. Hemmhekk insibu l-ħniena, hemmhekk insibu l-għena, hemmhekk insibu l-paċi. Meta jien ngħix ħajti imbdawwal b'dak li qed jgħidli Alla. U dak li qed jgħidli Alla nagħmlu għax iħobbni, għax hu irid jarani ħieni. Mhijiex ix-xewqa tagħna biss li nkunu kuntenti tafux. Anzi, qabel ix-xewqa tagħna li nkunu kuntenti, hemm ix-xewqa ta' Alla għalina. Alla jridek
tkun kuntent, iridek tgħix fil-paċi. Imma biex dan iseħħ, infatti xhieda ta' dan qegħdin naraw il-ġrajiet ta' żminijietna. Ma nistax jien kulħadd jagħmel ta' rasu. Imma l-koll flimkien jeħtieġ li noqogħdu nisimgħu il-kelma ta' Alla biex nagħmlu dak li jitlob minna. Għax ħenjin dawk il-qaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jisru. Nqumu bil-wifqa u nresqu il-mulej it-talbiet tagħna. Jitolbuk mulej għall-Knisja imqazza tiegħek, partikolarment anke f'dawn il-jiem tas-Sinodu, biex immexxija mill-Ispirtu Santu tkompli ssejjer għall-liema spiritwali ta' kull bniedem. Nitolbuk mulej għall-paċi fl-art imqazza. Għamel l-istatanin tal-art jaslu fi ftehim bejnietom, ħasseħħ il-paċi fid-dinja u jieqfu il-gwerer li jaħsdu biss ħajjiet ta' nies innoċenti. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex inkomplu dejjem infittxu x'inhi r-rieda tiegħek u bil-għajnuna tal-Ispirtu aħna wkoll inwettqu bħal Omna Marija dak li inti titlob minnek għax aħna għaddejja tiegħek. Nitolbuk mulej minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija li jint tajtilna bomna, birek il-familji kollha tagħna. Għamel li huma jsibu il-għejna tagħhom fl-imħabba tiegħek biex jikbru f'imħabbithom lejn xulxin. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Omna Marija għall-morda tagħna, għall-anzjani, għall-persuni li jduru bihom biex huma jsibu il-faraġġ fl-imħabba. Nitolbu. Fiskiet irresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna imlina bil-grazzja tiegħek biex ngħixu dejjem f'imħabbtek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek jint mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek jint mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tal-ħajja. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles
u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nizzoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu
kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħarjex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, jien li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu, għal-ismi,
nitolbu. Għamel mulej li bissem li nieħdu fis-sagramenti jemqazza nimxu il-qudiem fit-triq it-tajba, hekk li ninqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema. Bi Kristu Siedna. Ngħidu 3 Avamarijiet, nkomplu nitolbu għal paċi fl-art imqazza u d-dinja. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.